Jiena isuħa naqbad ma dal-istudju partikolari, Karla, x'daw jimxu b'mod konkret. Isma', x'għamlu dawk in-nies illi jagħmlu l-progress u mbagħad żammewa għat-tul ta' żmien. Dal-istudju vera kien tajjeb. Vera interessanti. L-ewwel qabel kollox, dejjem ħanieħdu parir ta' tabib f'każijiet ta' kundizzjonijiet mediċi, ta' mediċini, eċetera. Ġifieri hawnhekk nitkellmu ħafna b'mod ġenerali, dak li jkun ma jridx assumi li dak li qed ngħidu għalih, għax aħna qegħdin nitkellmu b'mod ġenerali ħafna. U l-ewwel qabel kollox ħanati parir lil dawk il-familjari ta' min jaf jew taf illi għandhom bżonn jagħmlu progress anke fil-pis tagħhom. Tgħidulhomx lil dawk li għandhom bżonn jagħmlu progress, ejja fl-aħħar bdejt tagħmel xi ħaġa, m'għandekx għaġla. Jew inkella jiena kien hemm min qalli li dik id-dieta li qed tagħmel mhux tajba ta' jekk il-persuna tkun ħadet parir ta' tabib, mod. Jekk għax sema xi ħaġa mingħand il-ġara, storja oħra. Jiġifieri m'għadux noqogħdu ngħidu fuq x'sema dik fuq l-internet jew x'qalt lil oħra tal-grocer. Ħana millek kumment. Noqogħdu fuq parir ta' minnu kwalifikat. U jista' jkun li dak il-kumment ħajjiġi. Ċażbirli jiġi. Sa dak il-kumment inti ħudu u l-importanti hija inti tkun it-tabib tiegħek stess. Ġifieri jekk inti qed tħossok tajjeb bid-dieta li qed tagħmel, jgħidlek xi ħadd ieħor għax mhux kulħadd iridlek il-ġid sewwa u fis-soċjetà tiġri dik il-ħaġa, sewwa jekk inti qed tħossok tajjeb kif qed tħossok li qed tkollok iktar enerġija li mhux qed timrat ħafna li l-pressjoni qed tkun iktar stabbli, taf mela li inti qed tagħmel sew. U ħażid biċċama li semma Mark. Kemm importanti wkoll li apparti kif qed tħossok, naraw ukoll illi medikament sejrin tajjeb l-affarijiet. Mela pereżempju l-koll nafu Karl, illi mhux il-fasting biss, jew mhux li bniedem jikkontrolla kemm jikol carbohydrates jew kemm jikol xaħmijiet biss, kwalunkwe sistema ta' ikel li bija dak li jkun tilef mix-xaħam mill-pis żejjed, awtomatikament dawk li dom health markers ħajmorru il-qudiem ukoll. Jiġifieri semmija Mark diġà, inti ħassib dik is-sistema. Illi inti qed tagħtik ir-riżultati għax qed tħossok aħjar. Qed juruk anke fl-aspett mediku li inti sejjer il-qudiem u hemm affarijiet oħrajn bħal x'qed nara fil-mera, bħal pereżempju ħwejjeġ qed joqogħduli aħjar. Bħal pereżempju għandi aktar nies biex nitla' taraġ biex nilab ma' tfal ta' tfal. Mela l-ewwel qabel kollox naraw illi aħna nisimgħu mant min verament jifhem fis-suġġett ġieħ il-bambin, mhux għax il-ġara għand tal-grocer qalt li tagħmilx il-fasting għax jiena smajt li ħażin ħafna l-metabolizmu. U kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Eżatt. Daw mhux affarijiet ta' opinjoni, daw affarijiet ta' xjenza. Mela, u min qed ibati bl-artrite, min qed ibati bl-infjammazzjoni ġo kubtejħ, b'ħafna uġieħ. Daw l-affarijiet jibdew jmorru ħafna l-qudiem. Sewwa ġifieri kollox jiġi ma' kollox is-sistema mhijiex biex inti titlef il-weight biss. Il-weight huwa kombinat mal-infjammazzjoni kollha li għandek ma' ġismek, mal-kolesterol, mal-pressjoni, mal-fibromyalgia, ma' ħafna affarijiet anke depression li ma tistax torqod li għandek ħafna ansjetà kif titlef il-weight. ċertu affarijiet jibdew jinbiddu tħossok. Klemmu ħalli anka ma ninsiex għax vera xtaqt insemmihom. Punti oħrajn illi sabu li għandhom komuni nies illi mhux biss jagħmlu l-progress fejn jidħol illi jeħilsu minn xi ħamsejjed, imma li jżommu ħadd-tul ta' żmien. Mela għandek feelings interni bħal qed inħossni aktar b'saħħti, qed inħossni aktar enerġetika, qed norqod aħjar, qed inqum aħjar. Għandek feelings esterni, kemm qed joqogħdu li aħjar il-ħwejjeġ, kemm qed naqla komplimenti, kemm qed iħossni iktar komda, tajjeb dak huma kollha extrinsic. Issa, għandek ukoll fattur illi ma tantx insemmuh. Illi huma infaqqaw timbru ġdid lilhom infushom. Bl-Ingliż qiegħda xi ħaġa hekk, they reinvent themselves, Karl. Illi jgħidu jafu jew ma jafux. Jiena kont nifanga, jiena kont impejjer, jiena kont nagħmel dak li ma nixtieqx nagħmel aktar, mhux taf kemm ili ma mpejjeb sentej. Għax isek bla ma taf inti qed tgħid. Isma, jiena bniedem li mpejjeb, imili sentej ma mpejjeb. Le, jien kont impejjeb, dak passat. Bħal dak l-istudent tas-sekondarja li jiena kont il-primary, m'għadniex l-iskola tas-sorijiet, qiegħed l-iskola pereżempju issa tal-mużew. Pereżempju. Jiġifieri aħna rridu dejjem niġġeddu. Huwa punt vera sempliċi. Taf min jallimna sorri ħafna fuq din? Imma il-politiċi. Tajjeb, il-politiċi Karl ma jibqgħux jgħidu pereżempju għax aħna konna għamilna dak l-iżball. U ma jgħidulek, pereżempju, sorry, ma jgħidux aħna għamilna dal-iżball u għadna qed nagħmluh. Dawk jippruvaw inessu. U hekk trid tagħmel. U hekk trid tagħmel. Għax inti isek qed tgħin lilek innifsek. Tgħinlek innifsek dak kien żmien ieħor, jiena m'iniex dik il-persuna. Jiena nużaħħa kważi wkoll fi żbalji ta' ħajti. Sewwa, ġifieri li kont nervuż pereżempju. Dak iż-żmien
għadda, qed tifhem issa ħaġa differenti, persuna ġdida. U anka għax da suġġett kbir, ġa għandna bżonn xi satej oħra, ma żomma, fiż-żewġ minuti li baqgħa jew ma nafx kemm importanti illi llum tajt mhux biss jiena kont għal dawk l-affarijiet illi ma rridx nibqa' nagħmel, mela kont impejjeb, kont nifanga, imma tajt jiena llum persuna healthy. Jiena llum persuna fit, jiena llum persuna enerġetika. Anka jekk għadek tibda, ħanejdek għalfejn. Anka wara ġimgħa ġifieri? Anka wara ġimgħa, għax jekk jiena bdejt is-sekondarja, jien student tas-sekondarja, kemm jekk qiegħed day 1 il-form 1 u anka jekk qiegħed day 365 il-form 5, jiena għadni student tas-sekondarja. Ma ngħidx jiena student tal-primarja, qiegħed fejn qiegħed. Għax meta inti tfaqqa dak it-timbru l-ġdid, ġismek għandu tendenza li jipprova jimxi miegħek, li jipprova jogħġbok. Jekk tgħidlu jiena healthy, ħajtik raġunijiet biex inti